Jibqa' ma jintlaħaq l-ebda ftehim fost il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea dwar min għandu jmexxi l-Kummissjoni Ewropea fit-tmiem it-terminu ta' Jean-Claude Juncker. Karigi oħra li s'issa lanqas ma qbil dwarhom huma dawk fit-tmexxija tal-Kunsill Ewropew u tal-Bank Ċentrali Ewropew, kif ukoll diversi pożizzjonijiet oħra fil-politika barranija tal-Unjoni Ewropea. Id-diskussjoni tagħmet sa tard bil-lejl bil-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk għal il-medja li l-mexxejja Ewropej mistennija jerġgħu jiltaqgħu fl-aħħar ta' Ġunju għal working dinner. Kritiċi qalu b'ton sarkastiku li huwa ħfef li hu kellu jiġi elett xi papa milli biex jintlaħaq dan il-qbil. Tusk kompla li l-Kunsill Ewropew kellu diskussjoni fit-tul dwar il-persuni nominati, iżda baqa' ma kien hemm l-ebda maġġoranza għall-ebda kandidat. L-uniku qbil kien dwar il-ħtieġa li l-mażulin ikunu jirriflettu d-diversità li llum tħaddan l-Unjoni Ewropea. There was no majority on any candidate. The European Council agreed that there needs to be a package reflecting the diversity of the EU. We'll meet again on the 30th of June. Minna tiegħu bit-bissima l-President tal-Kummissjoni Ewropea Juncker qal li jħossu sodisfatt li mhux faċli jkun sostitwit fil-waqt li kompla li l-qbil mhux xi ħaġa faċli lanqas fl-aħħar tax-xahar. Iżda dan il-proċess u bżonn jus li jingħalaq. Kemm Juncker kif ukoll Tusk għadu lura milli jiżvelaw dettalji tad-diskussjoni. Lanqas il-mexxejja Ewropej ma taw l-ebda dettalji b'rapporti jgħidu li huma tħallew waħedhom f'kamra bil-linji tal-mobile iġġamjati u b'rappreżentant tal-Kummissjoni assistihom. Huma qed isostnu biss li taħt kwalunkwe ċirkostanza iridu li l-karigi kollha jimtlew qabel ma jibda jitlaq għall-Parlament Ewropew il-ġdid. Fisem Malta, il-Prim Ministru Joseph Muscat diġà ddikjara li qed jimbotta isem is-Soċjalist Franz Timmermans. Dan minkejja li qed jippreżenta proposti li ma jagħmlux ġid lil Malta fosthom b'sistema unika ta' tassazzjoni li tiżvantaġġa l-pożizzjoni finanzjarja attwali li gawdi minnha pajjiżna. Fil-fatt bl-appoġġ tiegħu Muscat jidher li qed jitkellem biss fisem il-Partitarji Laburisti bħala parti mill-grupp tas-Soċjalisti Ewropej u mhux fisem il-pajjiż kollu. Dan minkejja diversi appelli tiegħu li lest jaħdem għal Maltin u l-Awċin kollha. Iżda mal-ewwel okkażjoni u qed jagħżel li appoġġja persuna bi proposti u ideat kontra pajjiżna.